Kap 17. Wara li qal dan, Ġesu rafajnejh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-siegħa. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek, bħalma int tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din il-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu li inti batt. Jien glorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa, Missier, glorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jien għarraft ismek lill-bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u inti tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li int tajt lili jiena tajtu lilhom u huma laqgħuh u għarfu ta' bil-ħaq li jien ħriġt minnek u emnu li inti battni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja, imma għal dawk li inti tajtni, għaliex huma tiegħek. U dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek, u dak li hu tiegħek huwa tiegħi, u jien glorifikat permezz tagħhom. U jien m'għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja, u jiena ġej għandek. Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom, jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlif bin it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Imissa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja bagħdithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi l-verità. Kif inti batt lili fid-dinja, hekk jiena batt lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqazzin permezz tal-verità. Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li għad jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda. Kif inti fija, Missier, u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti battni. Il-glorja li int tajt lili jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox, ħalli d-dinja taraf li inti battni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni int, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jiena raftek u dawn għarfu li inti battni. U jiena għarrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li biha ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom.